L-Prim Ministru ma jara xejn ħażin fl-ilit il-leminija tiegħu f'Kastilja, negozjant ħabib tiegħu minn ċkejknin u li jbeħħ il-makkinarju u l-materjal tal-istampar. Idaħħal il-flus f'butu privat naturalment, potenzjalment miljuni. Riżultat ta' negozjati li jagħmel bħala l-ola uffiċjal pubbliku tal-Gvern dan hu fil-qalba ta' dak li hemm ħażin fil-mentalità ta' Joseph Muscat ta' xejn mhu xejn, il-mentalità tal-why not. Jiġifieri il-problema tal-korruzzjoni f'Malta ma jisimix biss Keith Schembri u Konrad Mizzi u Brian Tonna u Nexia BT u Mossack Fonseca u Neville Gaffa u teżorir tal-Labor u kuġin tal-Prim Ministru u Gaffarena Petrol Station u Strada Zecca u Cafe Premier u Saj Mizzi u elf skandlu ieħor ta' nies qrib Joseph Muscat jiffangaw fi flus il-poplu feeding frenzy sħiħa imma jisimha fuq kollox Joseph Muscat. Il-Prim Ministru li wieħed Accountability, Trasparenza u Meritokrazija, ATM jiġu f'akronimu, meta jistaqsuh fuq l-iskandli li għalihom ma jerfa' responsabbiltà ħadd, illi jgħumu fid-dlamijiet tal-ħabbi u li fihom dawk qribu qed isiru miljonarji minn flusna, jilagħba li ma jafx u jwieġeb bil-mistoqsija klassika tax-xejn mhu xejn. Why not? Għala le. Għax Keith Schembri qiegħed f'kariga pubblika għolja bħala li t-leminija tal-Prim Ministru tal-pajjiż, l-enfasi fuq pubblika. Għax fl-indafa ma jkun hemm laqas li ċken xamma li xi ħadd li qed jagħmel negozjati bħala uffiċjal pubbliku jkun qiegħed ukoll f'xi pożizzjoni mqarmini ma li jgwadanja b'mod privat minnhom l-enfasi fuq privat. Għax jeżistu regoli ċarissimi kull fejn hemm li ċken indafa, illi kull uffiċjal pubbliku li jkollu xi interess privat imqarminimu f'xi ħaġa li tkun qed tiġi negozjata jew li jkun hemm qarsa jivvota biss fuqha jiddikjara l-interess tiegħu u jitlaq ħafna l-bogħod minn negozjati u mid-deċiżjoni dwarhom. Dak imqara l-każi żgħar aħseb wara fil-każ ta' Keith Schembri li diġà nqabad fuq żewġ tiqrum tal-iskandlu enormi tal-Panama, fuq qarn wieħed mal-ogħla uffiċjal tat-Times fi skoss kumpaniji sigreti u fuq il-qarn li ieħor ma' Konrad Mizzi f'Kastilja wkoll jgħidu li se jdaħħlu 5 miljun lira sterlina u $1 miljun fis-sena biex jaħbuhom għad-dlam tal-kumpaniji sigreti evidentement għax maħmuġin. Veru stamperja tal-flus għandna għan-nies ta' Kastilja fil-Panama. Imma l-Joseph Muscat? Why not? Li jġib il-mistoqsija vera, minnu l-Prim Ministru, Joseph Muscat jew Keith Schembri?